Ftit xhur qabel ma ġie żvelat l-iskandlu tal-Monasteru tal-Benedittini fl-Imdina f'kirja li tinvolvi lil kap eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Sabina Ġuska Burdin, il-kap nazzjonalista Elik Zborġ kien ippropona investiment fil-palazzi li jeżistu f'pajjiżna biex isir użu akbar minnhom. Partit mill-Monasteru li jinsab f'palazz ta' madwar 3000 metru kwadru li titlu tiegħu jgħajjat lil Kurja inkrew lill-kumpanija ta' Ġuska Burdin għal €1,750 fix-xahar mill-2020 lil hawn bla ebda awtorizzazzjoni. Dan wassal għall-investigazzjoni u intervent mill-Vatikan. Sa dan it-tant f'attività tal-Partit Nazzjonalista f'diet ġimgħat biss wara li laħaq kap nazzjonalista, Elik Zborġ kien ippropona li tali palazzi għandhom jintużaw iżjed. Pajjiżna għandu ħafna palazzi fil-maġġor parta magħluqa ma jinfetħux. Mela ħriġ bi proposta ejja ninvestu f'dawn il-palazzi li għandna. Jidher li Ġuska Burdin li ġiet handpicked minnu biex tokkupa rwol li ħolqilha ta' kap eżekuttiv fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista kienet ilha snin bl-istess mentalità kif il-kumpanija tagħha daħlet f'tali arranġament dirett mal-unika soru li kien għadha qed tokkupa il-palazz fl-Imdina. Fl-aħħar jiem it-Times qalet li aktar kmieni din is-sena l-Vatikan ħa fideh it-titlu tal-binja fid-daħla tal-Imdina wara l-ftehim irregolari mal-kumpanija ta' Ġuska Burdin għal 150 sena. Il-partijiet mikrijin li l-kumpanija tal-kap eżekuttiv tal-PN spiċċaw jinqalbu fi spazju kummerċjali għal wirjiet, propju kif issuġġerixxa li għandu jsir Elik Zborġ fil-proposta tiegħu fl-aħħar ta' Settembru tas-sena l-oħra. F'intervista li kellha fl-aħħar jiem Ġuska Burdin iddikjarat li qed iddur kull proprjetà li għandu l-Partit Nazzjonalista biex tara kif tisfrutta kull metru kwadru fihom ħalli jiġġeneraw aktar dħul finanzjarju.